Il-GRTU tinsab imħasba ħafna li n-negozji bħalissa ħadu daqqa minħabba l-kriżi li nqabdu fiha kawża ta' dak li għaddej politikament. Spjegat dan Abigail Mamul, kap eżekuttiv tal-GRTU, f'kumment ma' Net News. Ispjegat li ma nistawx ma nagħtux każ dak li għaddej u x'effetti tiħalli. Forsi għalissa mhux jolqotna, iżda se jolqotna żgur aktar il-qudiem. Aħna ninsabu concerned ħafna. Għanna tħassib kbir, għaliex faċli li wieħed jgħid li jisma' din hija problema ħafna kbar minn ta' dan iż-żmien. Jiena konċentraw fuq il-problema l-kbira, però ma jfissirx li m'għandniex inħarsu lejn l-awċ għax mhux qed jolqot forsi lilna dirett b'mod immedjat għax sa jolqotna aktar il-qudiem, ma jfissirx li għandna ninjoraw il dak li qed iweġġelhom il-ġurnata. Qalet li għandna negozji li qed iweġġaw, negozji li ilhom jistennew dan iż-żmien tas-sena u qed jintlaqtu ħażin minħabba dan kollu. Illum għandna negozji li qegħdin iweġġaw, għandna negozji li ilhom jistennew dan iż-żmien tas-sena sena sħiħa. U kieku kellna nħarsu lejn nfusna, aħna kieku nieħdu gost li xi ħadd jiġi jgħidilna isma' aqbes xarej jew 3 xhur paga, aqbes il-performance bonus, issa mbagħad nitkellmu s-sena d-dieħla. Dan mhuwiex sew. Abigail Mamul tispjega kif is-soluzzjoni għan-negozji biex ma jkomplux jiġu affettwati minn dak li għaddej bħalissa trid tinstab immedjatament. Is-soluzzjoni trid tinstab issa ta' stabilta u m'għandniex raġuni għalfej daw in-negozji nħalluhom jgħaddu minn tbatija millum il-ġurnata iktar milli għandhom għalfejn jgħaddu. Fl-aħħar ġimagħtejn kienu diversi l-unions li bħal GRTU waslu l-ħsibijiet tagħhom minħabba dak li qed jiġri naturalment wara rispons li għatuhom il-membri tagħhom, kemm membri ta' unions li jirrappreżentaw lil ħaddiema u anke dawk li jirrappreżentaw lil min iħaddem.